Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech u kontra il-capping ta' ħaddiema barranin ġej minn pajjiżi terzi anke jekk imbagħad juża s-suġġett tal-ħaddiema barranin għal skopijiet politiċi. F'intervista mal-La Fin Malta, Grech ġie mistoqsi b'mod ċar dwar il-capping ta' ħaddiema barranin ġej minn pajjiżi li mhumiex fl-Unjoni Ewropea, jiġifieri li jkun hemm numru stipulat kemm tista' iddaħħal ħaddiema barranin f'settur u ħareġ kontra din il-proposta. Taħseb li għandu jkun hemm xi tip ta' capping fuq it-country nationals li jiġu jaħdmu ġewwa pajjiżna? Naħseb dina mhux kwistjoni ta' capping. Il-proposta tal-capping ta' ħaddiema barranin ħarġet ukoll mill-Kamra tal-Kummerċ bil-kap tal-Oppożizzjoni attakka din il-proposta u skontu dini artifiċjali. Ma naħsibx li hija kwistjoni li għandek bil-fors toħsiba b'mod artifiċjali b'dan il-mod. Dwar il-ħaddiema barranin ġej minn pajjiżi terzi, il-Gvern għandu prinċipju wieħed, kontroll sieħ fidej l-awtoritajiet li raw li jitlu biss ħaddiema minn pajjiżi terzi f'setturi meħtieġa. Fil-fatt f'setturi bħal tal-white plates u l-food couriers, il-Gvern ra li hawn biżżejjed ħaddiema wara analiżi tas-setturi tax-xogħol li saret minn Jobs Plus u kien ċar billi saħaq li aktar ħaddiema barranin li jinġibu minn pajjiżi terzi mhux se jkunu permessi. Fil-fatt kull applikazzjoni oħra li ddaħlet minn employers għal ħaddiema minn pajjiżi terzi biex jaħdmu fis-setturi imsemmija ġiet irrifjutata. Dan minn barra li riforma ewlenija li ddaħlet favur aktar regolar u liċenzji kienet dik tat-temping agencies, dan biex ikollhom aktar standards konformi ma' qafas leġislattiv.